Mela murant il-Bobbyland Bar and Restaurant ta' Dingley Cliffs. Emmek issib li Chef Dennis jisajjar ikel delizzjuż bħal hot steak, ribeye, tiġiġ, għaġin, fenek u anke summin. U fuq kollox bi prezzijiet raġonevoli u porzjonijiet kbar. U xi ngħidu għall-veduta li għandhom ta' Dingley Cliffs. Miftuħin għall-ikel ta' nofsinhar mit-tlieta sal-ħadd. Għal Bookings Chempel fuq 2145-2895 jew 7920-6065. Bobbyland għal dik l-ikla veru speċjali.